Numru ta' pulizija mistennija jitresqu l-qorti fil-ġimgħat li ġejjin b'konnessjoni ma' racket fil-korp u l-abbuż fis-sigħat tax-xogħol dan ġie konfermat minn sorsi fid-depow għalkemm s'issa għadu mhux magħruf jekk dawn l-uffiċjali u se jitresqu taħt arrest jew inkella b'ċitazzjoni. Minn barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, fi frar kienu nkixfu wkoll stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-pulizija, relazzjonijiet intimi bejn pulizija f'forma ta' tpattija, serq ta' fuel, xibka ta' ħbiberiji, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Il-persuna li esponiet din il-korruzzjoni fil-korp tal-pulizija kienet stqarret li l-uffiċjali ġabru flus mingħand kumpaniji tal-kostruzzjoni u oħrajn ta' trasport biex jalqu għajnejhom għal ċitazzjonijiet u ksur ieħor tal-liġi. Din l-aħbar kienet ġiet żvelata mit-Times 3 xhur ilu, għalkemm kollox jindika li dan l-abbuż ilu għaddej ix-xhur. Kollox ħareġ fid-der wara li tkellem whistleblower u kixef ħlasijiet ta' overtime għal xogħol li qatt ma sar. Meta l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri kien mistoqsi dwar dan ir-racket fi żmien meta feċ l-iskandlu u kien stqar illi ma kienx jaf kemm hemm uffiċjali involuti. Il-Pulizija min-naħa tagħha kienet qalet illi se tieħu l-passi kollha meħtieġa fil-konfront ta' dawn l-uffiċjali wara ġimgħat ta' investigazzjoni fuq dan il-każ. B'dawk involuti f'dan l-iskandlu mistennija jitresqu l-qorti sa nofs dan ix-xahar. Il-Korp tal-Pulizija preżentament għaddej minn taqlib hekk kif sa issa għadu mmexxi minn aġent kummissarju wara r-riżenja ta' Lawrence Cutajar.